Il-qorti kkundannat lil Carmela Ġus għall-lim tal-arti ta' 58 sena għal 9 snin ħabs wara li nstab ħati ta' serje ta' reati sessuali fuq diversi studenti tiegħu, inkluż tfajliet bejn l-10 u 12 sena. L-imputat wettaq atti sessuali mingħajr kunsens ikkorrompa minorenni li kienu fdati lilu u offenda l-morali pubblika. Dawn l-abbużi kienu jsiru fil-lezzjonijiet privati tal-arti fil-garaxx tiegħu fejn l-istudenti kienu soġġetti għal pressjoni psikoloġika u kontroll. Ix-xhieda tal-vittmi kienet konsistenti u r-riżulta li l-imputat kien joħloq sitwazzjoni ta' ansjetà fit-tfal. Il-ġenituri u esperti psikoloġiċi ikkonfermaw il-konsegwenzi serji fuq il-benesseri tagħhom. Il-qorti enfasizzat il-gravità tal-abbuż u dmir morali tal-edukaturi u qalet li l-pina kienet meħtieġa wkoll bħala messaġġ ta' deterrent tal-professjonisti kollha. Barra l-ħabs l-imputat ġie mwaqqaf milli jaħdem aktar ma' minuri u qed jitpoġġa taħt ordni ta' trattament tal-5 snin kif ukoll li għandu jħallas spejjeż legali ta' kważi 5,000 euro.